Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isirx fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Uti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek bħal b'safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, naf li t-tajjeb ma jammarx fija, jiġifieri f'ġismi. Ir-rieda tajba qiegħda hemm fija, imma li nagħmel it-tajjeb mhux hemm. Minix nagħmel it-tajjeb li rrid, imma qiegħed nagħmel il-ħażin li ma rridx. Jekk jien nagħmel sewwa sew dak li ma rridx, mhux jien mela qiegħed nagħmlu, iżda d-dnub li hemm jammar fija. Inħoss din il-liġi ġewwa fija, meta rrid nagħmel it-tajjeb ifeċċ quddiem il-ħażin. Skont il-bniedem ta' ġewwa toġobni l-liġi ta' Alla, iżda nilmaħ fil-membri ta' ġismi liġi oħra titqabad kontra l-liġi ta' moħħi u tjassarni taħt il-liġi ta' dnub li hemm ġo ġismi. Imsejken bniedem li jien, min se jeħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt? Nizziħħar lill-Alla permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek flimkien, allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Fema tajba u għerf allimni, għax jien nemmen fil-kmandamenti tiegħek. Twajjeb int u l-ġid tagħmel, allimni il-kmandamenti tiegħek flimkien, allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Tkun it-tieba tiegħek il-faraġġ tiegħi, skont il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek. Tiġi fuq it-jubitek biex ikolli l-ħajja, għax il-liġi tiegħek ilha għaxqa tiegħi flimkien,
Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Ma ninsaqat il-preċetti tiegħek għax bihom int tagħtini l-ħajja. Tiegħek jien salvani int. Jiena nfittex il-preċetti tiegħek flimkien. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Infaħrek missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies meta taraw sħaba tiela mill-punent malar tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri. U meta jonfoħ ir-ħisfel tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ġuħ boħra tafu taqra wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll mela żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh. U għalla ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Jekk xi ħadd ikun se jtellek il-qorti intu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat, ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq li ma jmurx ikaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik f'idej l-eżekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfek il-ħabs għax kif ngħidlek jien ma toħroġx minn hemm ġew qabel ma tkun ħallast sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Dan hu li jgħid Ġesu llum lin-nies nafu li kien qed jgħidilhom kif kapaċi huma n-nies jaraw is-sinjali ta' temp u jgħidu ġejja x-xita jew ġejja sħana, imma qed jgħidilhom mhux kapaċi jaqraw is-sinjali ta' żmien. U huwa hawnhekk li Ġesu jgħidilhom għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Sa jista' jkun jgħaddilna minn moħħna aw qed jgħidilhom li għandhom jiġġudikaw. U dana ma kienx qal Ġesu lin-nies tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. Tajjeb għalhekk nifhmu sewwa x'qed jgħid. Meta Ġesu qal tiġġudikawx, kien qed jgħid tiġġudikax lin-nies, il-persuni, kif huma quddiem Alla. Kien qed jgħid dak il-ġudizzju ħallih f'idejn Alla. Imma qed jgħid kemm huwa importanti li aħna niġġudikaw x'inhu s-sewwa. U nixtieq li nieħu din is-sentenza u nirriflettu fuqha illum. L-ewwel nett, Ġesu qed jgħid fuq is-sewwa. Mela qed jgħidilna Ġesu hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin. Mhux kollox xorta. Dak li jsemmi wkoll San Pawl illum fl-ewwel qari. U għalhekk għandu dejjem ikonna f'moħħna u f'qalbna li rridu nażlu s-sewwa. Jekk pereżempju kultant tisma' din, tisma' min jgħidlek dak huwa l-verità tiegħek. Issa ħan nisma' l-verità ta' dan. Isom hemm ħafna veritajiet ma' f'affarijiet fundamentali tal-ħajja. M'hemmx ħafna veritajiet, jiġifieri. Jekk aħna ngħidu is-sewwa hi li tiddefendi u tipproteġi l-ħajja. Ma sax tgħidli, imma jien naħseb li għandek toqtolha. Dak huwa s-sewwa tiegħek u l-ieħor s-sewwa tal-ħadd ieħor, mhux hekk. Waħda hija sewwa, l-oħra hija ħażina. Mela l-ewwel ħaġa qed jgħid Ġesu huwa jeżisti s-sewwa u jeżisti l-ħażin u għandna nażlu. Qed jgħid Ġesu wkoll, għala ma tiġġudikawx, dik il-kelma tiġġudikaw ifisser
li aħna irdu nħadmu moħħna u narfu. Mhux sempliċement nimxu ma li nħossu, kultant tismaħħa dik għax jien hekk ħassejt. Tara, ħassejt li għandi nagħtih daqqa fuq wiċċu. Allura tajba, għandek tiġġudika taraf x'għandek tagħmel. Għalhekk il-mulej tagħna, il-moħħ tagħna wkoll u l-għajnuna min-naħa tiegħu biex nistgħu narfu tassew x'inhu s-sewwa. Mhux sempliċement nimxu ma ninħossu. Lanqas li nimxu ma li qed jagħmel kulħadd. Għalhekk hu jgħid intom stess tiġġudikaw mhux tgħid x'qed jagħmel kulħadd ħa nagħmel bħalu, din tisma' ħafna darbi, mhux kulħadd hekk qed jagħmel. Jekk kulħadd qed jagħmel ħażin, xorta m'għandekx tagħmlu. Il għaliex x'qed jagħmel kulħadd qatt mhu kriterju ta' x'għandek tagħmel. Ġesu għalhekk jgħidilna biex aħna ma nagħmlux sempliċement bħall-oħrajn għax hekk qed jagħmlu. Jgħidilna Ġesu mhux biex nagħmlu bħalhom, biex nagħmlu bħalu. U għalhekk huwa importanti li aħna ħafna drabi niżnu sew jekk inkunux immexxijin minn x'qed jagħmel kulħadd. Llum hemm ħafna jgħidulhom influencers. Jiġu żmien ikun dan qed jinfluwenza n-nies jew din u mbagħad tgħaddi żmien tagħha u jiġi ħadd ieħor. Ma nistgħux aħna nimxu sempliċement ma' x'qed tkun ix-xejra ta' żmien, ma rridu nkunu kapaċi nażlu dak li hu sewwa. U għalhekk li qed jgħidilna Ġesu hawnhekk hu li responsabilità tagħna personali, il-kuxjenza tagħna li mhijiex sempliċement kif tħoss il-kuxjenza, ma li narfu quddiem Alla isna aħna qegħdin waħedna qudiemu biex nagħmlu l-ġudizzju li jogħġob lilu. U hemm inkunu qegħdin nagħmlu tassew ġudizzju sewwa. Ejja nitolbu l-mulej llum jagħtina din il-grazzja li aħna narfu nażlu it-tajjeb mill-ħażin u l-qawwa biex nagħmlu tassew dak li jogħġob lilu. Issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej l-erf u l-għaqal tiegħek biex narfu nażlu dejjem dak li hu sewwa quddiemek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun mulej ma' dawk kollha li huma morda għatihom l-għajnuna sħiħa li jeħtieġu kemm dawk li qegħdin fis-sptarijiet jew fid-djar tagħhom Malta jew għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk ukoll dawk li qed jagħtuhom is-servizz illi għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant pajjiżi fejn konflitti u l-ġlied u biex issaħħaħ l-impenn ta' dawk li qegħdin jaħdmu verament għal paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jina mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà mħajja umana sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed tagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permess tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bibnek il-Aziż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvaturu feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu mwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dożija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħed tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirz tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo, Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li bis-sem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qudiem fi triq tajba. Hekk li nqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.
bil-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu l-ordnijiet għal bejgħ tad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2026. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura tal-jum, riflessjonijiet u kuntatt tal-parroċċi flimkien ma' tarif utli ieħor. Miegħu qed jinbigħ ukoll notebook b'silta mill-Bibja u paġni vojta fuq ġewwa. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Nofru dan ir-Rużarju llum għal dawk l-adolescenti li f'dan iż-żmien irċevew jew se jirċievu is-sakrament tal-Griżma tal-Isqof biex il-Mulej jimlihom bid-doni tiegħu u jgħinhom ikunu tas-sew xhieda tiegħu fil-ħajja tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġener erweħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sin Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Nissienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieti sadnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina wala ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn mija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn mija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek,
Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minnar tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imberkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minnar tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek
imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nies ampirek kif rott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna.
U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtik ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina pio ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebbatax bejbiet. Itlob għalina. Ta'
ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Muxebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. liżjed safja, Itlob għalina. liżjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tissoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tissoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tissoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzu Glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolanina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlewa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispieħ iż-żiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġosep slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek għandna f'dalek il-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġosep, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu feru Alla u feru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug dor jistaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Ruskassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.